Signori, jawek edin taraw il-preparazzjoni għal diklija it-tini tiġrija tal programm tal-lum it-tini tiġrija ija u koll mill-kampjonat tal zwimel tal-klassi bronz fejn għawek għanna il-semifinali numru 2. Erba oħra, jgħamlu għal-fazi tal-finali il-raba tiġrija un-bat tkun it-tilet semifinali minn dan il-kampjonat. Pero għal saf din it-tini tiġrija sar-insibu min numru 1 il-prediction 2 Queenswood bil-numru 3 ta' mbaħt għanna l-Zimel Scratchyard biex bil-numru 4 Foxtrot May bi 5 sekla Dorval 6 Everte Sebara Mondekers 8 Cyborg de la Bal bil-numru 10 Dardanus 10 Hurricane bil-numru 11 Eckler Winner għawek bidu uffiċali, Propju minissa għal din l-tiġi għak fa' taraw bidu ta' jepemmek ma' naħat arrejl għal prediction aktar il-barra minnu ija Everte li u koll toħroġ veloċi f'din il-fazi tal-tiġi punijin fatti li tibda l-aktar la veloċi u t-muru tiħu l-kman ta' din it aktar il-barra minna mill-ewel jitla emmek dak li huwa il-zimel propju Cyborg Delabal ta' Joseph Sherrilli emmek edin taraw avvanza u jmur fil-kman ta' din il-tiġri Bek f'din il-fazi u cyborg della balli għad fil-lida mekk minn dik li hija everte un bat prediction minn un bat Queenswood fil-raba post distakkata xiftit l-ura warajat la dardanus mekk minn dak li un bat il-zimel propju eklat dorval li għad javvanza nejn fuq naħta barra fil-mikxu fara Foxtrot maybe laħħar pozizjonijiet għal Hurricane u il-Zimel Ekler. Winner biex bekk, f'din din il-fazi ta' tiġri, għadin nkomplu naraw l-dawni zimel jissa il-raggruppaw xiftit ruħom aktar, sanajdu għek f'dan il-moment ukoll veloċità li naqset xi ftit wara il-veloċità li ħarġu biha kemm Cyborg della Bal kif ukoll everte fl-ewwel fażi ta' din it-tixrija qed jingħaqad magħhom issa Eklad Dorval mal-naħa ta' barra javvanza f'din il-fażi tal-tiġrija il-Zimel. Emmek ta' Neville Spiteri biex bek f'din il fażi kunu il-li jitla. Nistaw najdu għek mar ma' l-lider Cyborg de la bal kif da' unizim għal-komplu jgħavvanza għal-ħar 900 metru ta' din il-tiġri b'dak li cyborg de la bal taħt li sfida ta' eklat Dorval, mbaħt um Everte u Foxtrot maybe, li u koll li nisa għandu pozizjoni eċċellenti dan nizima li zej ġej minn zewċ rebħiet fl-ħar zewċ deritija u fostna, wara dawn mbaħt um Harikane manna ħata l, l, l aktar il-ġawa minnu em prediction li biħ Jonathan Farrugia għandu bżoll l-spazju biex jinqala min malla naħa tarrej l-aktar il-barra minn dawn ġeju ukoll bsaħtu Ekler winner zima li juwa jeħu f'kol fl-ħar fazijiet ta' t-ġrijiet tijaw fuq u d-djem, fuq strot li l-ekla d prova jieħles kem jistajkun kmini, Marko De Bono għandu għaraħ li l-Hurricane, Everte, kif u kol l-zwimja l-ohrajn għedin jiprotaraw, issa b'veloċita erba jamlu għal-fazi tal-finali minn din t u għadejem Fox strot mejbi għawek li għandu il-vantaċ ħarab xiftit f'din il-fazi, t-lettu li t-vantaċ minn Hurricane, Everte, kif u kol prediction, kif dawn l-zwimja l-fadillom l-ħar, 50 metru għatmim ta' din t hija Foxrot Foxtrot maybe a li għandu il-vantaċ li il der li seri fl ma Marco Debono Bono Foxtrot maybe a min dawk li juma Hurricane Prediction u kifu kol e ek, ekler winner li finalment kol jirne xilu velocita, il ha a wek mad erba well, biex bekk jif sajtu taraw tin kienet tijrija tajba mensa dan izdim il Foxtrot maybe li jissa milom infila in fila għawal korsa taħt il-gwida ta Marco Debono kien l-Eklad Val, zimel li kien fil fl-axħa nistaw għek 400 metru kif ġiħ li spazju vojt Dan iż-zimel ta' sprint wieħed illi waslu għal reħta d-dinitġrija minn Hurricane Prediction u Ekler Winner.